Rodrik Shortino ma mitx riżultat tal-ġrieħi li kienet jiġi allegat li ġarrab wara li fl-aħħar jiem ta' Lulju kien involut fi ġlieda f'lukanda fl-Adira. Stqar dan l-espert forensiku tabib Mario Scerri u jixed dwar il-kawża tal-mewt ta' Shortino f'awla 9 tal-qorti quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. Fuq il-pedana tax-xhieda tabib Scerri iddikjara li mill-analiżi li wettaq fuq il-katavru ta' Shortino irriżulta li l-vittma ġarrab emorraġija kbira f'moħħu li iżda ma kellix taqsam mal-inċident billi f'ġisem Shortino ma nstabet l-ebda ġerħa traumatika li setat ikkaġunatlu mewtu. It-tabib qal li lanqas ma kellax taqsam mal-emorraġija. Dbenġila ħadra li Shortino kellu fuq in-naħa ta' wara ta' rasu. Stqar li din Shortino seta' ġarraba x'ħin waqa' fil-ġlieda li kien involut fiha. It-tabib Scerri qal ukoll il-pressjoni tad-demm tal-vittma kienet ta' 200, għolja biżżejjed fi kliemu biex taqsam arterja. Qal ukoll li l-ammont ta' demm kien dovut ukoll għal livelli għolja tal-alkoħol li nstabu fil-ġisem tal-vittma. L-espert forensiku kompla jixed li meta Shortino ddaħħal l-isptar fis-26 ta' Lulju li għadda u kellu l-adma ta' mnieħru miksura. Innota li Shortino kiser din l-istess adma 3 darbiet mill-2018 lil hawn, f'Marzu tal-2018, imbagħad f'Settembru tas-sena l-oħra u mill-ġdid f'April li għadda. It-tabib Scerri sejjaħ il-ġlieda li kien involut fiha Shortino bħala inċident ħażin fil-mument żbaljat. Brabta ma' dan il-każ stressa l-qorti turist Ingliż Liam Joseph Stacey li kien mixli l-ikkaġuna lil Shortino ġrieħi gravi. Persuni li nsertaw fuq il-post kienu xedu li l-akkużat allegatament kien tal il-vittma daqqa ta' ponn.